Ekki fil-ġurnali tal-ħad kienu memlija reazzjonijiet dwar l-emenda fil-konfront tal-abbozz 28 li tratta tal-protezzjoni ta' saħħa u l f'każ ta' komplikazzjonijiet mediċi waqt it-tqala. Din it-tema kienet ukoll diskussa fuq il-programm Papers kien tal-ħad fil-ogħdu fuq għanne Waqt il program ġin nutat mill-mistiedna kif id-dawl ta' diversi reazzjonijiet li kienu previsti li kien se jkun hemm dwar din l-emenda, il-Gvern Laburista ma baħax fuq mu iżda ħazzjoni. Kien li meta tqajjem is-suġġett fuq l-agenda nazzjonali rigward il-mod li bih liġi esistenti ma protezzjoni protezzjoni l lom prospettiva u lanqas li professjonist f'każ ta' komplikazzjonijiet fit għala il-gvern għajjem diskussjoni nazzjonali. Dan notat nutat mid deputat Michael Farrugia li huwa u kol tabib. U l-gvern ma setax i bħodġi bil-eda juqod bil-eda u ma jgħamil Gvern laburista u għamaruf illi dejjem jgħagġi u jieħu d U edna, bejnietna, isma. La darba memx dik il-protezzjoni, irridu protezzjoni Farrugia komplajajt li kien b'dan il-ħsieb li l-gvern i-prezenta tal li ġi diskus fuq livell nazjonali. Farrugia għal dan wara li kummenti għaw li publikat il-gazzetta il-torċa li fieħ s-sostna l-emenda imresqa fl l 29 28 t-kompli t-kumbatti status quo fil-waqt li matatix loka l-abbose. Intant fil-program Papers kien tal-istess fiema kien il-ministru Owen Bonnici li u kollin nota dan il-sentiment lejn il-moti li biħ jahdem il-gvern laburista An u annota li il-Gvern mus-serru kun jgħati u d-dim il-realtà jittal-poplu. U jina nebaddan il-messagġ li il-Gvern Laburista jipportax minn persuni illi minnħabba situazzjoni li jkunu ed-dim ibatu jew għandhom riskju ta' dbatija. U għalek intervjenejna. Il-Ministru Bonni ġist għarru kol kifu importanti li fil-pajis ikompli kuna diskussjoni ħajja anke riguardan is suġġett Prezenti fl-istess program kienem segretarju parlamentari għal-reformi u l-ugwaljanza Rebecca Kabutiġiċ li stqarret li dan la bozz jirrifletti il-reformi li l-gvern laburista se jkompli jahdem fuqom fil futuri